Il-Prim Ministru Robert Abela nieda uffiċjalment il-Viżjoni Malta 2050 waqt attività fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta. Dr. Abela ddeskriva dan il-pjan fit-tul bħala wieda kollettiva li għandha twassal lil pajjiż għal stadju ġdid ta' żvilupp u kwalità ta' ħajja b'saħħitha għal kulħadd. Fl-isfond tad-daħla ta' swar tal-Belt Dr. Abela fisser din il-viżjoni bħala kuntratt u wieda ta' poplu sħiħ. Il-Viżjoni Malta 2050 mhijiex biss pjan, hija mod ġdid ta' kif ngħixu fejn l-iżvilupp ikun wieħed bilanċjat, fejn kulħadd jikseb l-aspirazzjonijiet tiegħu, fejn ikollna pajjiż ferm aqwa minn dak li sibna, flimkien nistgħu nibnu l-aqwa Malta. Dr. Abela qal kif dan il-pjan għal 24 sena li ġejjin huwa frott ta' studji, analiżi u esperjenzi lokali u internazzjonali biex l-isfidi tal-ġejjieni naqilbuhom fil-pedament ta' tkomplija ta' suċċess ta' pajjiżna. Qal li Malta diġà għamlet progress ekonomiku sinifikanti u issa wasal iż-żmien li dan is-suċċess jissarraf f'livell ogħla ta' benesseri u opportunitajiet għal kulħadd. Il-Viżjoni Malta 2050 hija msejsa fuq missjoni waħda, 4 pilastri, 3 miri u 100 miżura li 6 minnhom huma meqjusa bħala ċentrali. Dawn huma sistema ta' trasport dejjem aktar effiċjenti, tisih fil-qasam tas-saħħa, edukazzjoni u ħiliet, enerġija nadifa u n-numru ta' parks nazzjonali fost oħrajn. Il-Prim Ministru spjega li l-kejl ta' suċċess mhux se jibqa' marbut biss ma' tkabbir ekonomiku, iżda wkoll mal-impatt fuq il-ħajja tan-nies. Għalli għal dan l-għan ġew identifikati 3 indikaturi ewlenin fosthom il-livell ta' tħul disponibbli għal familji bira li jkompli jitjieb b'mod sostanzjali. Il-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri sostna li minkejja li l-gżejjer tagħna huma żgħar, l-ambizzjonijiet tagħna huma globali. Saħaq li Malta tinsab f'qagħda b'saħħitha biex tippjana l-ġejjieni tagħha u li d-deċiżjonijiet li jittieħdu llum huma kruċjali biex jinbena pajjiż aħjar għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Iżda biex naslu fil-livell li jmiss ma nistgħux nibqgħu nagħmlu more of the same. U ma rridx niftijem ħażin. Dak li sar sissa kien meħtieġ. Għaliex issa qegħdin f'pożizzjoni b'saħħitha biżżejjed biex niffukaw fuq ekonomija mmexxija fuq il-valur u l-kwalità. Iddeskriva l-viżjoni bħala umana, sostna li din il-viżjoni għandha miri ċari li fi żmien 9 snin pajjiżna jrid ikun fost l-20 fid-dinja fil-Human Development Index tal-Ġnus Magħquda u fost l-ewwel 10 pajjiżi fid-dinja sal-2050. Temm li Malta tal-2050 tibda bl-għażliet tal-lum. It-tnedija kienet akkumpanjata minn manifestazzjoni pubblika li fiha diversi personalitajiet Maltin fosthom Hailey Buġejja, Nila Ġusu Iralosko u Joseph Kalleja flimkien ma' tfal u żgħażagħ oħra għamlu wedid simboliċi li jirriflettu valuri tar-reżiljenza, determinazzjoni u fiduċja fil-futur tal-pajjiż.